Grazzi mulej, nil-għawkom eżizaħwa Maltin u għawċin għal serata oħra il-lejla minn ġewwa River of Love. Jalla dan il-messaġġ ikun ta' inkoraġġiment għal kull wieħed waħda minnkom li jintom qed tisimgħu u ta' barka għalikom. U jgħidilkom saħħa speċjalment biex intkom tkomplu tissaħħu fil-mulej. Ejn nitolbu flimkien. Misa Qaddis, grazzi tal-kelma qaddisa tiegħek. Din ringrazzjawk mulej li l-kelma qaddisa tiegħek qed taħdem fija u ħad kompli taħdem fija biex jien inkompli nikber imħawwel bl-eruq tiegħi fi Kristu Ġesu biex xejn u ħadd u l-ebda sitwazzjoni ma jirnexxila taqlani milli jiena nkun imħawwel bl-eruq tiegħi fi Kristu Ġesu għall-glorja tiegħek missier. Amen. Morru fi ktieb ta' Efesin kapitlu 3. Efesin kapitlu 3. Illum xtaqt inkellimkom il-messaġġ tiegħi jismu insaħħu l-eruq tagħna fi Kristu. Bl-Ingliż be rooted jew strengthen your roots in Christ. Ismawha. Ovvjament dal-messaġġ mhux għad-dinja, dal-messaġġ huwa għan-nies li diġà għandhom il-Kristu b'xi mod, xi livell f'ħajjithom. Nies li qed diġà ddeċiedu li jridu jimxu u joġbu lil Kristu. Għal nies għal dawk kollha li xi darba għamlu d-deċiżjoni li jkunu u jimxu ma' Kristu. Imma forsi tbedu, nixfu. Efesin kapitlu 3 minn vers, ħanibdew naqraw minn vers 14, morru hemm. Jiena ninżel arkubtejja qudiem il-missier li minnu, by the way hawnhekk Pawlu l-Apostlu qed jitlob għall-Knisja, għall-Kristjani. Li minnu tieħu isimha kull familja fis-sema fl-art u biex skont il-lana tal-glorja tiegħu jagħtikom li bil-qawwa tiegħu permezz tal-Ispirtu tiegħu tissaħħu fil-bniedem ta' ġewwa. U li Kristu jammar f'qalbkom permezz tal-fidi maħkom hawn biex tniżlu l-eruq tagħkom fl-imħabba ta' Kristu, l-imħabba tal-Alla, u fuqha tibnu ħajjitkom. Bekk tkunu tistgħu tifhmu bekk meta l-eruq tagħkom huwa b'saħħtu madda simħawwel sew fl-imħabba tal-Alla hawnhekk qed jgħid hekk imbagħad tkunu tistgħu tifhmu flimkien mal-qaddisin kollha x'inhu l-wisa, it-tul, l-għoli u l-font tal-imħabba ta' Kristu. Morru fi ktieb ta' Ġwanni 15. Ġwanni 15. Min vers 4. Ġwanni 15 vers 4. Kemm hawn minnkom il-lejla l-mulej tiġà ħadem fik, tiġà għamel xi ħaġa fik holiday. Grazzi mulej. Gloria lil-mulej. Thank you Jesus. Vers 4. Ibqgħu fija. U jiena nibqa' fikom. Kif il-fera ma tistax tagħmel frott minnha nifisha, jekk ma tibqax fid-dilja. Hekk anqas intom jekk ma tibqgħux, kulħadd jgħid tibqa'. Mela l-kelma tibqa' remain, to remain. Hemm xi ħaġa li hija konsistenti. Hemm commitment. Hemm deċiżjoni li tibda mill-bidu. Kif il-fera ma tistax tagħmel frott minnha nfisha, jekk ma tibqax fid-dilja, jekk ma tibqax, if you don't remain, jekk ma tibqax
if you don't remain ma tistax tagħmel frott. D'importanti, issa nitkellmu fuqha, nkomplu. 5. Jien id-dilja u intom il-frijaj. Min jibqa' fija, qed tindunaw kelma jibqa' remain. U jiena fih, dan jekk tibqa' ma mhux jekk tibda, jekk tibqa'. Not if you start, if you remain. Min jibqa' fija u jiena fih, dan jagħmel ħafna frott. Mhux min jibda, min jibqa'. Għax mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. Jekk wieħed ma jibqax, mhux ma jibdix, jekk ma jibqax. Jekk ma jibqax fija, jintrema barra bħal fera u jinxef, u jinxef, u jinxef. U jekk tinxef imbagħad, frijaj bħal dawn li xi darba bdew ma baqgħux. Xi darba kienu jafu imma abbandonawh. Xi darba imxew miegħu imma telquh. Xi darba kien hemm bidu ma kien hemmx kontinwazzjoni. Frijaj bħal dawn jiġbruhom u jixħtuhom fin-nar u jinħarqu. Jekk tibqgħu fija, kulħadd jgħid tibqa'. Tibqa'. Mhux li tibda, li tibqa'. River of Love rat fuq 20,000 ruħ jgħaddu minha. Rat rajna madwar 3,000 jitgħamdu. Bl-istess, anke jekk titkellmu għall-Knisja ta' Kristu Mor ġenerali, ta' ma nitkellmu għalina biss. Kemm minnhom baqgħu? Forsi ħanaqta 100 minnhom, 100 li forsi din xi komunità oħra. U forsi 100 ħafna ngħid 100 da. Ma naħsibx 100. Ma ngħidhom 100. Fejn il-komplement? Bdew, għamlu l-istqarrija tal-fidi, għamlu talba li jiena tajt ħajt il-Ġesu, ma baqgħux. Moħkama. Jekk inti m'għandix ħaddaħħalha fil-pedamenti ta' moħħok li hemm battalja ġenwinament fuq ruħek u x-xitan kontinwament mhux ħajqaf jiġġieled għal ruħek, jekk m'intix ħaddaħħalha f'moħħok di u tittifhimha, ix-xitan jispiċċa jirbħek. Għax mhux li tibda, li tibqa'. Eżatt. Il-kelma tal-mulej f'bosta postijiet. Mhux min jibda Ġesu jgħid, min jibqa' fidil sal-aħħar. Jibqa' fidil, jibqa' fidil. Issa, ma ridkomx tħossok ħażina żbaljajt, kulħadd jiżbalja. Mhux li tiżbalja, imma li tiġi mkaxkar. U taf li tiġi mkaxkar, u taf li Alla tiħabbartlek u jibqa' jiġri warajk,
Imma ma jistax Alla jisforza li nifsu fuqek, għax Alla huwa ġust. Jekk tibqgħu fija u kliemi jibqa' fikom, ismgħu dik kemm sabiħa. Tlabt imma ma ġara xejn, għax mhux li tibda, li tibqa'. Jekk tibqgħu fija u jekk il-kelma tiegħi tibqa' fik, mbagħad titlob kull ma trid u jingħatalek. U meta għallek kull ma trid, letteralment tfisser kull ma trid. Kull ma trid li mhuwiex dnub, ovvjament. Kull ma trid li mhuwiex dnub. Ma la mhuwiex dnub. U la essenti fidabbli, Alla tal-ibnu. Xemm iktar prezzjuża minn ibnu. Xi ħaġa iktar minn ibnu. Għalhekk toġobni Rumani 8 vers 32. Alla ma ħellisix il-ibnu. Ma żamx bl-Ingliż nippreferija, he did not spare his own son. Pa speċi ma żamx lura li jagħti lill-ibnu. Xemm iktar prezzjuża quddiem Alla aktar minn ibnu li mhux les li jagħtilek ma' ibnu. L-iktar ħaġa prezzjuża li Alla kellu fis-sema huwa l-ibnu, u tajulek. Fejqan ma jrid jitik, karozza ma jrid jitik, id-dar ma jrid jitik, kollox jasitik, ma ibnu. Itolbu kull ma tridu u jingħatalkom. Din il-glorja ta' missieri li intom tagħmlu ħafna frott u tkunu d-disċipli tiegħi. Mhux li tibda, li tibqa'. Għax jekk tibqa' iġġib glorja lill-missier. Kulħadd kapaċi jgħid talba, kulħadd kapaċi jirrexta. Kulħadd kapaċi jgħid u għax mor darba l-fellowship. Darba qrajt tal-Bibja, jew qrajt xi ħaġa mill-Bibja. Darba qed talba. Kif ħabbni missieri hekk ħabbejtkom jien, mela ibqgħu fil-mħabba tiegħi. Morru fil-ktib ta' Ġeremija 17. Ġeremija 17. Għal dawk li intom tixtiequ tagħmlu kors u tistudjaw fuq l-aħħar ta' żminijiet, nhar it-tlieta li ġej għal kulħadd jista' jagħmlu dal-kors. Huwa kors mis-7 sa 8 u nofs fuq l-aħħar ta' żminijiet. Min irid jagħmlu? Kunu hawnhekk ftit qabel is-7. Paċi magħkom. U miegħi wkoll. Mela, kapitlu 17, vers 7. Imbierek il-bniedem li jittama fil-mulej u l-fiduċja tiegħu fil-mulej. Dan ikun bħal siġra ħdejn l-ilma maħawla. Ikun bħal siġra ħdejn l-ilma imħawla. Beruqa imxenxla lejn il-wiet. Ma tibżax meta tiġi sħana il-weraq tagħha isma' wadi jibqa' jħaddar evergreen. Ismawni, ħanidilkom bil-Ingliż. God is not looking for a seasonal Christian. God is looking for seasoned Christians. Everyone knows how to be a seasonal Christian. Kristjan ta' sajf, għax man niskola, għax marriċ unkmini, ta' Kristjan ta' sajf. Umbat għanna Kristjan tal-xitwa, għax mandiġ il-gabbana fis-sajf, pastor. Allura niġi fix-xitwa. Dak Kristjan tax-xitwa. Daw jeżistu, daw id-dib ta' Kristjani jeżistu. Kristjani tal-istaġuni. Kristjan taraħ fis-sajf, ieħor taraħ fix-xitwa, ieħor taraħ fil-miliet, ieħor taraħ meta għandhom xi problema fil-familja. Dak huma Kristjani ta' staġun. U u lejna Alla x'għandhom bżonn xi ħaġa ħafna drabi. U tinnota ovvjament ħafna drabi qalbhom mhux veru għal Kristu. Għax inti mhux timxi wara Kristu, ħajtek hi Kristu. Yes.
ħanitkellem fuq oħrajn. Għax abbejt, u għax issa sibta l-mara ta' ħajti, u għax issa sibtu r-raġel ta' ħajti. Dak huma seasonal Christians. Jina għandi dubju vera ka huma Kristjani vera daw, imma jgħidu praise the Lord, jgħidu God bless you. Ma nafx, forsi Kristjani, sepp? Seasonal. Ma jibqawx. Imma l-bnidem tal-la li jibqa jagħmel il-frott f'kull staġun. F'kull staġun. Qed niftakar bħalissa fi Brother bil-Belt. Teġ għamel staġun mimli nar lej il-mulej. Anka ġab xuħut lej il-mulej. Illum lura lej id-dinja. Kien hemm affarijiet li kellu jiddilja f'ħajtu ma marriċ jiddilja magħhom. Kien Kristjan ta' staġun. Imma inti tiżix is-salva jekk tibqa' mhux jekk tibda. Ejdilek taħdejk, inti bdejt u ħatibqa'. ħatibqa'. Jina ma nafx kif ċertu aħwa. Jina ma nafx kif ċertu aħwa ma jaddulhomx mill-kuruturi ta' moħħhom. Daw x'qed jaħsbu li hija l-alternattiva jekk ma tibqax fi Kristu. X'qed jaħsbu li hija x'inhi l-alternattiva jekk ma tibqax fi Kristu. X'qed taħseb? U hija ninżel minn klass A għal klass B. Le hija. Mhux minn klass A għal klass B ta'. Minn salvat jew mitluf. Għal darb'oħra tħossokx ikkundannata x'inti żbaljajt għax aħna ovvjament tiskużax l-iżball jekk inti żbaljajt indem sewwa. Imma mhux għax iżbaljaw għax aħna kollha niżbaljaw u mbagħad iktar ma tikber u s-siġra tissaħħaħ. Inqas tiżbalja u inqas regolari. Grazzi Mullej. Ġivi mhux qed ngħid, ġivi biex qed ngħidha di biex ma jmux ix-xita niġi fesfislek qed tara żbaljajt. Jekk indimt u tlabtu l-Mullej maħfra, daqs li kieku qatt ma għamiltu dak l-iżbal. Anke hekk għamiltu tliet darbiet illum. Anke għamiltu 7 għal 70 darba kuljum. Dik ma nifhimix jien. Jekk ma nafx kif inti jekk tifhimix, imma jien ma nifhimix. Għax għal Alla kif tgħidlu minn qalbek sorry, għal Alla żek, dan, ħafillek. Jiena dik ma nifhimix. Nemmina ma nifhimix. Għalx Alla jaf li qed jiddilja ma' nies li aħna maħniex perfetti. Jekk xi ħadd minnek taħseb li inti perfett, mur imxi fuq l-ilma. Almenu ipprova. Farba darba ħassejtni spiritwali ħafna. Mor bir-żebbuġa, dej waħda minn dawk is-sementi, u qed ħalli nimxi. Aħwa tal-aġeb. Vum inżil mal-ewwel! Inni ma nipprova, sa nerġa' nipprova dis-sajf. Amen. Ġifiri għed nejdilkom di biex intom ma tħallux l-għadu jfesfizlek f'widnek u jiġi kondannak. Imma għed nitkellem għawnek il-lejla l-mulejt jikellem għaxaw ħafna li xi darba bdew il-mixja, bdew għal-mixja. Bdewa il-fidi tagħhom fi Kristu. Bdew jimxi mal-mulej, bdew jaqraw il-Bibja, bdew jixxirku mal-poplu tal-la. Kien hemm xi żmien li kellhom il-ġuħ. X'ġaralek? X'ġaralek? Pawlu taf xjajt, Pawlu stessa. Morru wara wadi. L-ewwel Korintin kapitlu 9. L-ewwel Korintin 9. Vers 27. Iżda nakkes bl-aħrax lil ġismi u njasru biex ma jiġrilix li
wara li nkun pridkajt lil ħaddieħor. Salvajt ruxma tarwieħ u jien stess insib ruħi kundannat. Jiġifieri jekk intix il-papa, l-isqof, il-passer, l-apostol, il-profeta, id-djaknu, whatever. Ħadd m'għandu ras fis-sens jiena issa diġà jiena għamilt biżejjed xogħol, jiena bnejt biżejjed knejjes, għallim biżejjed daqshekk issa ħammur nieħu break il-Hawaii. Qed tifhem? Tiftakru dik l-istorja meta kien hemm wieħed raġel fil-ktieb ta' Luqa kapitlu 15. Tiftakar kien hemm wieħed għani ħadem ħajtu kollha u mbagħad qal ara issa ħanistorja kollox fil-storage stewwa fil-mħażen u ħammur ingawdi u ħammur nieħu baż. L-għada sar baż. Sabuħ ibbażjat. Għax il-mulej għallu jablaħ. Għallu. Tafux għallu. Spiċċa u mux għax kellu l-flus ta' mux għax il-mulej emkin minn taħsib il-mulej kontra l-flus fil-bibja. Kontra l-imħabba għal-flus iva. Li inti tħobb il-flus u li inti tiġi wara l-flus. Taj li jena ma nġiġ wara l-flus. Kem ta' mal overtime u ma tiġiġ il-fellowship? Jew karitat ta' mililu l-boss. Kem namlu, il-boss, kiku ħafna mill-Kristjani, kiku jimxu ma' Kristu kif jimxu ma' l-boss, kiku Kristjani eccellenti. Mura jgħidlu li l-boss, ma' rix nidħol il-xogħol il-ħadd. Kem jgħidu ilu l-mulej? Jew is-sibt. Kif jista' jkun il-bniedem jgħaddi ħajtu, jinvesti ħajtu f'affarijiet li huma temporanji biex imbagħad jimmissja l-affarijiet li huma eterni. Mhux qed ngħidlek taħdem x'ta? Aħdem. Imma kollox għandu ħinu. U fil-ħin tal-mulej li inti taf li tixxierek suppost il-ġemma tal-mulej jingħaqdu biex jifaħru lill-mulej jaqraw il-kelma, jesperjenzaw il-preżenza tal-Alla flimkien li inti waħdek ma tistax tesperjenza bl-istess mod. Sewa, mhux tagħtiha lill-boss għax passar għalli ħajtini ekstra, ħajtini doppja. X'insultu għallu l-mulej. Immaġina Ġesu qed jitbiċċer fuq is-salib u qed tikkonsidra jekk inti tmur tagħmel overtime jew tirringrazzja lil sidek. X'insu kemm naqilbu ilu lil Ġesu, kontinwament naqilbu ilu. U ħafna affarijiet oħra, simili. Marru lura Ġeremija jerġa'. 17. Kulħadd jgħid importanti li tibqa. Mhux li tibda, li tibqa. Vers 7. Imbirek il-bnidem li jittama fil-mulej, il-fiduċja tiegħu fil-mulej, ikun bħal siġra ħdejn l-ilma maħħawla, bl-eruq mxenxla lejn il-wied. Ma tibqax, ma tibżax meta jiġi sħana. Il-weraq tagħha jibqa' jħaddar fis-sena ma tinxibx, ma tan-nixfa, fis-sena tan-nixfa ma jinkeċ u ma tedix milli tagħmel il-frott. Nkellimkom daqsxejn lejla fuq l-eruq. Fuq l-eruq. Ħafna mid-drabi, number one, aħna l-Bibja tgħidlek li aħna twelidna minn żerrija li ma titħassarx. L-ewwel Pitru kapitlu wieħed minn vers 18-23. Għandek jiġri aħna mwilda mill-ġdid minn żerrija mill-kelma talla, minn żerrija li ma titħassarx. Kemm minnkom ġieli rajtu żerrija? Aw ġieli rajtu żerrija? Aw żrieraħ ta' kull size sewwa, aw żrieraħ kbar li tista' tifgak hekk diblaħħa sewwa, u aw żrieraħ żgħar. Ġesu jitkellem anke fuq iż-żerrijan li żara waħda, li anke meta tħawwilha issir bħal siġra kbira, tagħmel il-frott u l-safar jiskennu fiha. Qed titkellem għalik qalbi ta'.
Inti dik is-siġra. Imma ħanibdew mill-bidunet. Qabel ma saret siġra, kienet żerrija żgħira. Ma lajn immaġinaw di żerrija żgħira daqshekk. Żerrija żgħira. U ħanamlu pjanta. Moħħkom għax di kollha riflessjoni ta' ħajti u ħajtek. M'hemm xejn fil-Bibja kombinazzjoni. Mela inti bad iż-żerrija u ħad tagħmel pjanta. U titfaħħa ġo pod fil-ħamrija, nagħmluha pod sewwa. L-ewwel ma tagħmel hija tħaffilha ħofra, titfen dik iż-żerrija hemm taħt u tattija. Dak int. L-ewwel staġun ta' ħajtek fi Kristu huwa mitfun hemm taħt u fid-dlam. Għalhekk mhux li tibda għax inbilli tibda ma jfisser xejn. Għaliex l-ebda żerrija ma tagħmel il-frott l-għada. Il-bniedem li huwa mħawwel sew fi Kristu, mhux għax bniedem li sar jaf il-mulej illum jew il-bieraħ jew il-ġimgħa l-oħra, għadda żmien ta' prova. U dejjem tibqa' tgħaddi minn żmien ta' prova, imma tkun l-ewwel għattajt żmien l-ewwel pass huwa mewt. Żerrija ma tistax tagħmel frott jekk l-ewwel ma tmutx. U l-ewwel pass inti biex tibda tagħmel il-frott hija li inti tindifen u tmut li kien nifsek. Il-mamudija għal dawk kollha li qatt għamiltuha, inħeġġitkom hija esperjenza tal-ġenn għamluha għax hija il-mamudija tiġbieħa ma' hekk. Int mitt u int intfint. U tiġbaħ li inti issa qom tal-ħajja ġdida fi Kristu. Imma anka dak hija esperjenza. U Alla tjallmek ibqa' mitfun. Ibqa' mitfun għalik. Għax il-mitfun ma jistax ikollu l-opinjoni tiegħu xiritu, xidillu, mitfun. U mitfun taħt ħafna dlam. Għandek żmien fejn tiġġermina. Mbagħad jiġi żmien, f'Mark 4 jiddeskrivi di, by the way, jiġi żmien fejn inti dik iż-żerrija titfala naqar ilma. Imma l-ewwel moviment taż-żerrija hija mhux il fuq, hija l-isfel. Illa mulej kemm ħaddum biex tużani. Għalhekk min jiġri jiżbalja. Għalhekk titgħallem tkun imħawwel sew fi Kristu. Għaliex il-bniedem li jipprova jagħmel frott malajr jispiċċa jkun frott imħassar, jagħmel id-dannu lilu, jagħmel id-dannu lil ħaddieħor, jagħmel id-dannu għas-saltna. Għalhekk tpaġġix nies fuq il-pulptu li kull ma jilhom fuq il-mulej xahar, xarejn, tlieta għal xhur, ma ċertu knejjes dawn l-affarijiet ma jafuhomx. Mhux għax xi ħadd daħal fil-knisja b'talent titfgħu kanta. U mbagħad fil-għaxija jmullek il-karaoke ġewwa Paċeville wara l-ewwel kanta mulej. Mbagħad ikanta d-demonju. Ma għax għandu talent. Iblaħint u miskin dak il-bniedem li ġie taħt idejk għax minflok qed tkabru qed tħassru. Jekk taħseb li għandek talent u trid dal-talent jagħmel il-frott, itfnu l-ewwel. L-ewwel itfnu. Għax inkella titlaqgħu. U n-nies jibdew jgħidulek kemm inti bravu, kemm inti kemm għandek talent, kemm għandek leħnek sabiħ, kemm tisfen sabiħ, kemm taf xi tajt. U dak kollu jsir dannu ġo fik u jħassrek. Għax għadek qatt ma tallimt li hemm staġun l-ewwel m'għandek tagħmel tmut.
Għalhekk intom kollha li jint ministri tal-Vanġelu, taġlux il-Bibja tgħidha di fl-ewwel Timotju 5, tappuntawx il xi ħadd malajr għax tispiċċaw tikkundannawh u intom teħlu mal-kundanna tiegħu. Jekk jiena ħantikom eżempju, jekk jiena t-tifel tiegħi, iż-żewġ tfal tiegħi li nħobb qalbi kollha, inħobbhom kemm inħobbhom, mhux ħanitfal ebda wieħed minnhom wara steering ta' karozza għax jgħid li jiena għandi talent. Jekk jiġilu xi ħaġa, apparti li jweġġaw nispiċċa neħel jien bir-raġun, jgħidu li inti x'poġġej dak it-tifel wara steering ta' karozza ta' 12 sena. Int irresponsabbli. Poġġejt lilu nnifsu fil-periklu, poġġejt il-ħajja ta' ħadd ieħor f'periklu. Aħseb wara ma teneddiljaw mal-erwieħ. Mod, wieħed mill-modi kif tmut malajr għalik, għamel dak kollu li tobot. Nadda fit-toilets, iknes, aqdi, servi, u fejn ma tidirx jekk jista' jkun. Għax meta tasal fil-quċċata, mhux biss tibda tidher, mbagħad id-demonji jibdew jinnutawk ukoll. U kif jiġi bl-ewwel attakk, ħadd tkun taf jekk għadekx kapaċi tirċievi ċertu attakki. Xi ħaġa interessanti, ħanikom din vera rajta vera interessanti di, qatt niċċekkja llum kif jikber l-eruq. Rooted, imħawla, rabbu l-eruq soda fi Kristu. Meta siġra speċjalment ħanqabdu s-siġra tal-palm. Siġra tal-palm sabiħa, tagħmel triq bit-siġra tal-palm, siġra dik it-triq tiġi vera sabiħa. Sewwa. Tara dak is-siġra hekk twal, weraq kbar sbieħ. Xi ħaġa interessanti, il-Bibja titkellem fuq is-siġar tal-palm u bħal fis-Salmi 90, pereżempju, titkellem kif is-siġra tal-palm tħaddar dejjem ukoll. Imma xi ħaġa interessanti tgħidlek li huma wkoll fis-Salmi kapitlu 1 li huma miżruha ħdejn xmara. Ix-xmara hija Kristu fl-Apokalessi 22. Ix-xmara hija l-Ispiritu Santu. Għalikom ix-xmara hija river of love. Mhux waħda jew l-oħra, kollha huma jirriflettu l-Ġesu. Amen. Però xi ħaġa interessanti, jiena dejjem kelli l-impressjoni li l-eruq ma jmorru fil-fond bħal speċi ta' hemm bżonn imorru ħafna fil-fond. Skoprejt li l-eruq tal-palm u ta' ħafna siġar, l-iktar li jmorru fil-fond huwa bej 24 pulsir jew 36 pulsir. Kontu tafu? Ma kontx nafa di. Kama minnkom ma kontx. Jina minna li l-eruq iktar ma jinżel fil-fond u jitli jinżel xi mil l-isfel u xi żewġ mil. Ma kontx naf li. Ma kontx naf li l-eruq iktar ma tkun għolja s-siġra mhux iktar l-isfel jinżel, iktar jinferex. Iktar jinferex sideways, mhux l-isfel, jiġri iktar l-isfel. Di bdejt naħseb fuqha. Bdejt naħseb fuqha. Għaliex iktar ma inti tixtieq tola fil-mulej, iktar il-mulej jifirxek biex tkun ta' influenza tajba. U l-eruq tiegħek, number 1, jiġri lejn l-maħaj. Iktar ma l-eruq tiegħek isib l-maħaj, iktar siġra tkun b'saħħitha u iktar ħatola. Għalhekk fis-Salmi tgħidlek, Salmi 1 marru hemm. Salmi kapitlu 1. Ħini vers wieħed il-bniedem li ma jimxiex fuq il-parir tal-ħżina, ma jaqafx fi triq ħatin, li ma joqgħodx fil-laqat taż-żebbliħa, imma fil-liġi tal-mulej ila għaxqa tiegħu lejlu nar jaħseb fil-liġi tiegħu.
u bħal siġra maħawla ħdejn nixjat tal-ilma li tagħmel il-frott fi żmienha u l-weraq tagħha ma jitbilx u jirnexxi f'kull ma jagħmel. Il-palm iktar ma jsib l-ilma iktar jola. U l-eruq iktar jinfirex. ċaġa interessanti. Jekk inti meta tara bniedem jibda jikber fil-mulej, Alla mhux biss jolleħ spiritualment imma l-influenza tiegħu iktar tinfirex il-bogħod. Iktar il-mulej jibda jużak biex l-influenza tiegħek tmiss ħajjiet oħrajn. U hekk l-eruq Alla jtik il-grazzja biex l-eruq tiegħek iktar jinfirex biex immiss ħajjiet oħrajn. Iktar ma tara siġra twila, għajt mela dal-bniedem, dal-mara Alla jew dal-raġel Alla, iktar qed imiss nies għalhekk huwa daqshekk fil-għoli. Għalhekk qed jola daqshekk. Għax Alla tużaq biex imiss ħafna nies l-eruq tiegħu jew l-eruq tagħha. Iktar ma tkun kbir, iktar ma tikber fi spiritualment, iktar l-eruq tiegħek jikber. Mad-dawra. Il-funzjoni tal-eruq. Il-Bibja tgħidlek intom niżlu l-eruq tagħkom fi Kristu. Il-funzjoni tal-eruq huwa biex jilek jitik stabilità. Aħwa, meta siġra taqa' bir-riħ, jiena u inti niffaċċjaw ħafna riħat fil-ħajja. Mhux qed nirreferi għal influenza. Qed nirreferi riħat ta' oppożizzjonijiet, problemi, challenges. Il-bniedem li ma jkollux eruq sod, is-siġra ħafna minnhom jispiċċaw jaqgħu mar-riħ. Jaqgħu mar-riħ. Ikun hemm xi biċċa naqra riħ qawwi u innota, is-siġra taqa' u tinnota li l-eruq mhux daqshekk twil. Mhux daqshekk b'saħħtu. Għal dik il-battalja dak ir-riħ li ġi kontra tagħha. Is-siġra tiekol is-sosten tagħha mill-eruq. Boy, this is powerful. Jekk inti tikber, tittuħu ħsieb l-eruq. Ħanejdukom aħwa, meta inti saqqi, inti ma saqqix is-siġra bidli tispara lil majek lej l-weraqa. Inti s-siġra meta saqqija titfara s-siġra lej l-eruq. Once li l-eruq jixrob, ħadd issaħħaħ is-siġra. Mela meta inti għandek xi ħadd li żvija mill-mulej ma ħax ħsieb l-eruq. Ma ħax jew ma ħaditx ħsieb li l-eruq tagħha jkun vera imħawwel fi Kristu. Saħħaħ l-eruq u s-siġra tikber. Mhux bexxex dawk l-eruq, mhux biss jissaħħu l-eruq, imma jissaħħaħ il-frott. Hija l-eruq li tagħti n-nutrimenti lis-siġra biex tagħmel eruq tajjeb, biex tagħmel frott tajjeb. Xi ħaġa interessanti wkoll, bosta siġar l-eruq tagħhom jibqa' fil-wiċċ. L-eruq tagħhom, ġieli rajtu xi siġra u l-eruq ikun fil-wiċċ. Għaliex l-eruq ukoll, l-eruq ifittex l-ilma anka fil-wiċċ. Apparti, di qatt ma konna qabel. L-eruq jiena konna naħseb li jinżlu fil-fond. Le hekk jinfirxu. Imma fej iridu, peress they want moisture, ma fx jgħidula bil-Malti moisture. Umdita jitilgħu fil-wiċċ. Jitilgħu fil-wiċċ. Il-ħajja tiegħi u tiegħek, l-eruq tiegħi jrid ikun dejjem fejn infittex fejn hemm l-ilma ħaj, l-umdità, dik il-moisture. Jiena rrid inkun kontinwament bl-Ingliż imkisser bil-Malti moisturijat. Irrid ngħix ħajja moisturijat.
Jew inkella nista' ngħid rid ngħix ħajja ipplagjat klim bil-Malti darb'oħra. Sew b'imkien kisser bil-Malti u Ingliż. Ipplagjat imqabbad ma' xmara ħajja fejn hemm l-ilma ħaj. Fil-ktieb ta' Mattew morru wara wadi. Halleluja. Fejn ktibta? Mattew 3. Mattew kapitlu 3. Ġesu jitkellem ħafna ta' fuq l-eruq. Mattew kapitlu 3. Għaliex qed nagħmel dan il-messaġġ? Għaliex għal darba oħra, mhux li tibda, li tibqa'. U nista' nassigurakom kif ħad toħorġu minn dan il-post, l-għadu ħajprova jagħmel minn kollox biex inti ma tibqax. U għal ma ħafna tiġar nexxielu. Ma ħafna tiġar nexxielu. Mattew kapitlu 3, vers 10. Disibta interessanti. Il-mannara ġat resqet mal-erq ta' siġra. X'inhi di? Jiena kelli minn għalija kelli l-impressjoni li meta titqaċċa tis-siġra jitqaċċtuha mit-trank. Mit-sokk. Ġesu jqaċċata mill-eruq. Għalhekk jgħidulhom ixħud minnkom lilkom qatt ma kont nafkom. Jiġifieri jekk ma tispiċċax il-mixja tiegħek dak kollu tkun għamilt ma jiswa assolutament xejn. Għax mhux min jibda, min jibqa' sal-aħħar. Għal dak li beda u ma baqax, u għat attent għal-bita, li ma jmurx jagħmel il-mannara mal-eruq. Mux ma t-sokku l-frija, ma l-eruq. Mux qed ngħidlek għal darba oħra, għax tiżbalja jew għax għamilċi gambetta, qed nitkellem għal bosta. Lillum il-ġurnata dak xi darba li kien affarijiet li kien idejqu lill-Alla kienu idejqu lilhom, illum dak kollu li idejq l-Alla jieħdu pjaċir bih. Xi tfisser rik? Tfisser li l-eruq tiegħek mietu. Jiena u inti aħwa ma niskuża qudiem Alla għax iż-żarrija hija Kristu. Kristu jiġi jinbet fik. Tgħaddi minn żmien iva ta' prova, tgħaddi minn żmien fejn inti tħossok li ħajtek mibdula, ħajtek ġiet maqluba, qabel kontu pjaċir bid-drink, bis-smoke, bil-films, ċerti films, mhux kollha ħażin. Sewwa, u issa f'daqqa waħda tħossok iżolat, tħossok isek mitt. Hekk suppost. Hekk suppost, tħossok isek id-dinja mietet għalik u inti mitt tad-dinja. U suppost ma jifmukx. Suppost jarawk stramp. Suppost jaħduha kontrik. Suppost inti jarawk antipatku u isek ġejt minn din oħra. Għax hekk suppost. Ħares lej id-ħajja, ħanarikom, ħansemmikom ħajja ta' raġel li ta' fuq. Ta' Giuseppi. 14 sena mitfun aħna naħsbu li għax għaddejna minn naqra ta' challenge. Xsibna li mamma mija. Giuseppi miċħut minn ħutu, tafaħ ġabir, tallaħ minn bir, beħuħ, tafaħ skjaf, u aħna naħsbu li sar kollox f'xar. Snin għaddew,
dik iż-żirja żamet snin hemm isfel taqla. Ma meta nibdet l-ebda qawwa ta' l-ebda demonju ma rnexxila twaqqagħha u salu ta' snin wara llum għadna nħarsu lejn dan ir-raġel Giuseppi għax kien siġra u l-eruq tiegħu kienu mħawlin fi Kristu Ġesu u salva nazzjon u ġenerazzjonijiet sħaħ. Kemm tridu Alla jużak? Kemm tridu jużak Alla? Kemm tridu Alla jużak lilek? Ejli, kemm tridu Alla jużak? Ejli, kemm trid l-Alla jużak? Għax mhux min-naħa talla jiddependi min-naħa tiegħek. Alla jrid juża lil kulħadd daqskemm uża lill-apostli u lill-Ibnu Għażiż Ġesu Kristu stess. Għajjem il-mejtin għax hekk qal li nistgħu nagħmlu, infejqu l-mord għax hekk qal li nistgħu nagħmlu, niftħu l-għajnejn tal-omja għax hekk qal li nistgħu. Imma senna ftit, imma trid tkun mitt bħal Kristu biex tagħmel l-affarijiet li jagħmel Kristu. U mhix komdu. Mhux komdu. Għax huwa ħafna ħin taħt il-ħamrija. Minti ħadd, jiena tex kemm kont maħbub mal-ħbieb ta' ħadd ma jitkellimni. Tajjeb, good. Tajjeb, mela. Qabel jiena kont iċ-ċentru tal-parties. Issa ħadd ma jistidinni passer, issa kulħadd jgħid bija. Praise the Lord, glorja l-mulej. Da mhux messaġġ għad-dinja, da messaġġ għal min beda biex tibqa'. Kollox għandu staġun. Għandek dak l-istaġun li inti tkun tkun mitfun. Ħalli dik iż-żerrija meta tibda tikber l-ebda rifmu ma jaqlaħħa. Thank you, Lord. Kif jiena u inti, kif ħanibqgħu mħawlin? Praise and worship team, come. Kif ħanibqgħu mħawlin biex jiena u inti nibqgħu sal-aħħar? Sal-aħħar. Number 1. Salmi wieħed rajnija. Ġwanni 15 vers 27. Kif ħanibqa' fi Kristu, kif ħanibqa' bl-eruq tiegħi b'saħħitha fi Kristu. 1. Please, toħdux for granted, tgħid li huwa di tiġi nafa, toħodix for granted. Taf kemm taf il-Bibja qatt mu biżejjed. Trid qatta ħin fil-kelma. Jekk tibqa' fija u kliemi jibqa' fik. Kliem kan Kristu irid isir il-breakfast, il-lunch, il-dinner u snacks in between. Bil-fors. Inti is-sejħa tiegħek mhux bħal tad-dinja, is-sejħa tiegħek hija mis-sema. U trid tippapara ruħek sew. Għax l-irwifen tad-dinja tad-demonju ħajju kollha kontra tiegħek. Ma tħabbix rasek, jekk inti l-eruq tiegħek huwa b'saħħtek fi Kristu għal xejn ħalliha ħabbad. Mela 1 fil-kelma, ma tistax kun Kristjan ma taqrax il-Bibja. Brodu! In kun Kristjan tal-brodu. Tat-teġiġa. Number 2. Efesin 3 rajni għallum. Tibqa' mħawwel fl-imħabba ta' Kristu. Kull jum! Trid taħfer lil min weġġek offendik kien inġus miegħek u titlob għalihom u tberikhom. Hekk qed timxi bil-imħabba. Ma nħossix il-ħass kullu mas-salat, il-pija imxi bil-imħabba. Imkien ma Alla għalek imma titħossa. Imnalla għax hemm ħafna affarijiet li nagħmel għall-mulej ma nħosshomx, anzi nħoss bil-kontra. Amen? Aħna ma nimxux bil-ħass. Xut minnkom għandkom bżonn tiklu iktar ħass, imma ma nimxux bil-ħass. Xut minnkom tant tiklu ħass għal-waqt jibdew is-safru bħalla morin. Alleluja. Mela, imħawlin fil-kelma. L-eruq tagħna imsaħħaħ fil-kelma kull jum. Tgħid imma dak tiġi qrajtu pastor, ġaraħ. Il-kelma tal-Alla ħajja. Imħawwel fil-imħabba tiegħu. U ħadkun taf jekk vera tħobbx meta tiġi ċallenġjat. Mill-pastor, mid-diaknu, mir-responsabbli, mill-laxer, minn huk, mill-mara, mir-raġel. Illum il-mara tiegħi tafx qalk li għaw żewġi tal-patt.
ما قالتليش oh honey my beloved my precious beautiful husband. قالت لي زوجة البات. ما ħadx għalija ta' għax naf kienet ġejja pretka wara dik il-veri. Qalt li għax il-mulej qed jallimni u mill-ktieb ta' Ħosea tistgħu taqrawha. Kif Ħosea Alla għallu dik martek mhux għax taqlibilek imma taqlibilekx, mhux qed ninkoraġġi li ħadd mur taqlibilha jew taqlibilha. Imma dik imma n-nies ta' madwar Ħosea bdew jgħidulu għaliex għadek tħobba dik ara qalbi tielek. Dik hija marti tal-patt. Ismawni aħwa, l-istorja ta' Ħosea taf x'inhi? L-istorja ta' Kristu miegħek ta'. Mhux ta' Ħosea mal-mara li baqa' jħobbok għax inti jibnu tal-patt, bintu tal-patt. Anka meta qlibtielu xorta baqa' jgħidlek għażi sibni. Anka meta offendejtu waħħalt fih xorta għajdlek għażiża binti. Għax illum iħares lejna fi Kristu, imħawwel fi Kristu. L-eruq tiegħi huwa fi Kristu. L-identità tiegħi hija fi Kristu. Alleluja. Number 3. Jekk inti tinnota Ġwanni 15 jitkellem fuq xirka. Kemm hawn Kristjani tfixklu, iġġarfu, ma tistax tikber fi Kristu u l-eruq tiegħek jissaħħu fi Kristu għar-rasek. Il-Knisja ma teżistix kulħadd tar-rasu, il-Knisja hija xirka, il-Knisja speċjalment, imma suppost il-Knisja kollha hija familja. Il-Knisja hija familja. Biex l-ebda tifel u tifla ma jitilgħu sani titfaħħom ġo gaġġa għalihom jew fuq island għalihom jew gżira għalihom, jitilgħu tajba jitilgħu ġo familja. Ħalti? M'hemm l-ebda Kristjaneżmu jien Kristjana rasi, jien u l-mulej biss mal-platti u l-mal. Le, familja. Il-mulej jridek tkun parti minn familja. Parti globali, il-ġisem ta' Kristu madwar id-dinja kollha, imma parti mill-familja lokali. Titkun imħawwel. Fil-ktib ta' Kolossin kapitlu 2 vers 6 sa 8 tgħidlek imħawla fil-fidi. Huwa impossibbli taġob il-Alla mingħajr fidi. Bil-fidi jiena mħawwel fil-fidi. Jiena u inti ma nibżawx, ma niġux intimidati għax nafx għal Alla. Nafx għal il-mulej f'kull sitwazzjoni. Għax għandi l-wedit tiegħu. It-tarka tal-fidi dik ta' tiġi attakk xejt il-mulej. Dik hija t-tarka tal-fidi. Jiġi ħsieb negattiv xtejt il-kelma tal-Alla dik it-tarka tal-fidi. Imħawwel bl-eruq imsaħħaħ fil-fidi fi Kristu Ġesu. U ġwaqu l-aħħar punt 5 hija stay close to the river. Ibqa viċin ix-xmara, mhux viċin l-għadira, xmara. Għadira l-ilma jista' jkun frisk ġimgħa u ġimgħa wara huwa kollu qiegħed bin-nemus. Xmara. Ningrazzja Alla l-mulej kintani jisem għal din il-Knisja xmara ta' mħabba. River of Love. Illum il-ġurnata għandna River of Love madwar 7 pajjiżi differenti. Imma xmara mhux għax River of Love xmara, xmara Kristu huwa xmara huwa l-xmara tal-imħabba. Huwa xmara tal-Ispiritu Santu. Kif tista' inti ma tinxifx jekk inti abbandonajt u injorajt l-Ispiritu Santu? Ix-xmara tal-imħabba ta' Kristu. Ix-xmara li ġejja mit-tron tal-Alla. U għaliex xmara? Għaliex inti ma tiġix darba xi darba fellowship tgħid tara dal-film tiġa rajtu.
tiġi għaw kull service differenti, esperjenza differenti. Tintaqa' ma' ħutek hija esperjenza differenti. Jekk tintqajt magħhom illum, għada terġa' tintaqa' magħhom u esperjenza ġdida. Xi xmara friska. Xmara friska. Il-bniedem li jżomm dawk il-5 punti, dawk il-5 prinċipji, imħawwel fil-kelma tiegħu, imħawwel bl-eruq fil-mħabba tiegħu, imħawwel bl-eruq tiegħi fix-xirka tal-aħwa, imħawwel fil-fidi, imħawwel fil-Ispiritu Santu. Huwa dak il-bniedem li qatt l-ebda rieħ u riefnu ma jisaqat qaċtu, l-ebda xemx ma tista' tnixfu u l-ebda nar ma jista' jaqirdu. Fil-ewwel Timotju kapitlu 6 vers 10 titkellem li l-imħabba il-kilba l-flus hija l-eruq ta' kull ħażin. Mhux il-flus biss, kwalinkwa ħaġa tiġi qabel Kristu għalik, inti tħalli fl-eruq tiegħek xi ħaġa li ħatħassarlek l-eruq. Jista' jkun karriera, jista' jkun relazzjoni, jista' jkun tfal. Kemm naf tfal, kemm naf Kristjani, bis-serjetà ngħid. Ma nafx jgħaddilhom il-pedament ta' moħħhom, ikollhom it-tfal. Jitolbu l-għalajt jgħom tfal, u mbagħad ikollhom xi turrun. F'daqqa waħda dik id-donu l-barka li Alla tom, tkun l-istess barka li huma jibqgħu il-bogħod minna minn Alla. Sa nafti. It-tfal huma barka. Imma Alla tak barka, u inti minflok qed tallimhom jgħixu għal Kristu. Kemm hawn nies naf qed naħseb familja partikolari. It-tarbija tagħhom kull rispett lehom. Jikanta, jisfen, drama. Tlaqt xmara hija tant. Ma bqajtx imħawwel fil-kelma. Ma bqajtx issaħħaħ l-eruq tiegħek fix-xirka. Ma basta t-tifel u t-tifla jirbtu trophies u solita. Ma ke? Alright, ħudu t-tifel jek t-tieħdu t-tifla għal-kant u għasfin. Praise God, jina kollu għamiltu ma tkun zaħir. Pero, għavolja ma konx naf li naf il-lum il-ġurnata, taf li ma konx nimmissja u d-dis u knisja. Għax qalbi kienet għal-Alla. Bil-ftit li kon naf, qalbi kienet għal-mulej. U ma konx immur il-knisja għax kienet t-sforzani għammu missieri ta'. Kont immur knisja xina kont ġofija Alla poġġa li maħabba għalija. Illum! Kristu ħajti. Għax s-sana fiktar. Tifem? In-nis, id-dinja, la tal-Malta Today, la tal-Times, la tal-Love in Malta, muħajfmuk. Xawvija, dil-ġemant għajt ma ġurnalist li ħanamlu program ta' televizjoni. Dejt nejdlu ċertu klim. Aħna jina nejx f'dinja oħra differenti. Totali. Jek xaħat jgħidek int ġej minn dinja oħra, jgħidlu mela, mux ovvja. Il-verità tkun tgħidlu. Ir-realtà tiegħek mhix ir-realtà tad-dinja, ir-realtà tiegħek hija Kristu. Daw għadhom ma jafuhx il-Kristu. Mhux fortunatament ħafna minnhom ma jridux isiru jafu l-Kristu. Għalhekk titlob għalihom u tħanna għalihom. Lejla aħwa, sew dawk li intom preżenti u dawk li taraw fuq YouTube, televiżjoni u Facebook. Bdejt. Jew hopefully ħatibda. Kemm ħatibqaw? Kemm ħatibqa'? Hawnhekk qed tiġi għall-girlfriend, għall-boyfriend, mbagħad la nżewwiġukom u min iżgur jekk ħanżewwiġukom. Mbagħad tisparixxu. U ħankellimkom ċoru tont. Jekk hawn xi ħadd jiġi jgħidli għalija kont qed tgħid pastor ħanilek minn is-sejfa. Jekk hawnhekk ejja. La għall-girlfriend u laqas għall-boyfriend. Jekk
ma tibqawx fimkien, tibqa' timxi wara l-Mullej. Tgħidha għalija tgħid iva li kedni. Qabel ma żewwiġt il-mara tiegħi jien qed tgħidha l-kliem. Number one, ovvjament, apparti dak kollu li ġara sopranatural bejnietna, imma il-bniedem xorta jista' jinbidel. Isma' kien hemm ħafna nies li bdew tajjeb u spiċċaw ħażin. Jiġifieri il-bniedem xorta jista' jinbidel. Qed tilek xi darba int tinħallek xi skorfina u ħajtek tinqaleb u f'daqqa waħda tgħidli ma rridx naf iktar bil-Kristjaneżmu. Ngħidlek jien ħanibqa' mixi ma' Ġesu. Inta mill trid imma mhux għax inti tieqaf jiena nieqafuk miegħek. Għax l-ewwel Ġesu mhix il-mara u laqas huma tfal. U laqas ħadd l-ewwel Ġesu. And I'm not trying to bluff. It's the absolute truth. U nixtieq ngħidilkom grazzi wkoll, grazzi Mulej. Li ningrazzja Alla il-mara qalet l-istess lili. U dik hija t-tip ta' mara li rrid inżewweġ, u għalhekk iżewġta. Amen. Imma bil-mara u minajra ħajti, b'kull rispett lejha Marti, ġifieri jiena żilta u rrida f'ħajti. Imma minajra Alla ngħix ukoll. Għal Kristu ngħix ukoll, ma jinbidel xejn. Ovvjament ċertu affarijiet huma aħjar bil-mara miegħi. Imma minn il-mara jekk qabżilha ċinga u tgħid daqshekk ġabbajtni u qallajtni, baj ċaw. Jiena ħankompli nmixi mal-Mullej. U għad ngħidha di taf għaliex għax hawn ħafna Kristjani, mhux bdil-komunità biss imma bosta komunità knejjes. Għax il-mara ma tixtieq biex għax iddejqet baqgħu. Il-familja kollha ma baqgħux. Da x'tib ta' Kristjaneżmu kien. U għal dawk li intom tuħu għalikom għax il-pastor offendini u għax dik weġġatni, ma rajt kont qed tiġi l-Knisja għalija. Inti bdejt il-Kristjaneżmu mħabba fija, mela qatt ma kellek Kristjaneżmu qalbi tiegħek. Jekk bdejtu għalija. U jekk bdejtu għalija, dal-waqt jispiċċalek kif nirfislek l-ewwel kallu. Ħadd tkun taf kemm vera għandek eruq sodi fi Kristu? Ara jiena jista' jaqa' l-Papa, jista' jaqa' l-Isqof, jista' jaqa' il-knejjes kollha għax jiena irrassenjat jien ta' Ġesu Kristu biku mingħajrek għal Ġesu Kristu. That's it! That's it! Għax ma rridx immur il-Knisja għax dak il-qassi skandalizzaru. Sa what? Issa dak jirrispondi hu għal Alla, inti bxi wara Kristu. Għax dak il-pastor għaliba lil-mara, so what? Inti bxi wara Ġesu! Inti għal-pastor qed tmur il-fellowship għal-pastor sirt Kristjan. Mela qatt ma kont Kristjan. Għal dawk kollha ngħidilkom li ħadtu għalikom madwar Malta kollha, qatt ma kontu Kristjani. Jekk intu waqaf timxi wara Kristu mħabba bniedem, qatt ma kont ta' Kristu, inti kont tal-bniedem biss. Bħalma fid-dinja u min jimxi wara Elvis Presley u Michael Jackson u Madonna u whatever kif imutu lidu li daqshekk. Miet li lidu li u lilek. Ara tiegħi ħajja għaddej. Halleluja! Grazzi Ġesu! Amen! Kulħadd ibaxxi rasu. Halleluja! Amen! Inti bdejt ħatibqa' int Malti wawċi fejn int ħatibqa' mhux li bdejt u għax talba tajjeb tali talba ma fiex ħażen ma mhux tibqa' sal-aħħar u jekk ħatejt qalbek li ħatibqa' l-irwifen kollha tal-infern ġejjin kontra tiegħek. Tħabbix rasek, Ġesu tajt għalinna araw jiena tajtkom seta biex telbu l-qawwiet kollha, mhux nofshom jew iż-żgħar biss, kollha tal-infern. Żbaljajt,
hemm il-maħfra lesta lik. That's it. Kaw xaħat il-lejla jdi passer, jien il-lejla nixxiq nibda din il-mixja mal-mulej Ġesu. Nixxiq vera nirrassenja ruħi biex nagħti ħajti l-Ġesu Kristu. Għax naraf li ħajti mingħajr Kristu mija xejn. Zero. Għadni fit-triq tat-telfin. Għandi bżonn il-Ġesu f'ħajti. U nitolbu l-lejla biex jisir is-sit u l-mulej u s-salvatur ta' ħajti. Jekk dal-persuna jgħin ta' li jdejk hawnhekk xi ħadd. Tixtieq tagħti ħajtek il-Ġesu Kristu għall-ewwel darba li jdejk hawn xi ħadd. Olli jdejk fejn inti? Xejn minn iktar. Jekk tgħid li pastor jien żgur jekk kien issalvat. Naħseb xi darba għammin fil-mulej, imma lejla rrid nixtieq nagħmilha uffiċjali quddiem il-mulej. Li nixtieq nagħti ħajti l-Ġesu Kristu ħankun żgur li insalvat, ħankun żgur li jiena tiegħu. Hawn xi ħadd il-lejla olli jdejk. Tkun żgur il-lejla inti olli jdejk malaj. Olli jdejkom malaj, olli jdejkom minn iktar. Issa ħanitkom studi oħra. Dak kollha inta fuq televiżjoni, Facebook, YouTube l-istess. Moħħok hawn. Il-biċċa kbira qed nassumi lilkom li intom xi darba d-deċiżjoni għamiltuha. Illum qegħdin hawn. Illum tħaqna għadna pjaċir. Il-mulej tagħna x'naħsbu u nomodu sew. Sena oħra fejn ħad tkun. Jekk id-dinja ma tibqa' fejn aħna, 5 snin oħra fejn ħad tkun. ħajġiblek xi ħaġa biex tieħu għalik id-demonju, ħajġiblek xi ħaġa biex ifixklek, imma inti jekk inti tkun irrassenjat jista' jġiblek l-infern. Għax inti irrassenjat. Jiġi kontra tiegħek imma ma jirnexxix kontra tiegħek. Għax l-ebda ma sawra kontra tiegħek ma tirnexxi. Lebda waħda. Araw in-nistalla u għajdi li ma arma tal-għadu irnexxit kontra n-nistalla. Attakkati, persegwitati, xej. U meta tara n-nistalla vera, it's amazing, iktar ma jiġu persegwitati, iktar jitbirku, iktar il-knisja tikber, iktar il-knisja tissaħħaħ, iktar il-poplu tiegħu jiġi inkoraġġut. U dak li d-demonju jagħmel, Alla jdawru 7 darbi taħtar għal ġid, halleluja. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Alleluja! Gloria lilek mulej. Kulħadd iqum bil-wifqa. Lejla għamel deċiżjoni u lejla ktubuha fid-diarju tagħkom. Il-lejla fid-diarju tagħkom ikteb ejt mulej jiena bdejta di triq. U bil-qawwa tiegħek jien ħanibqa' mħawwel u nkompli nżomm l-eruq tiegħi fi Kristu sa dik il-ġurnata li inti sejaħli biex inkun miegħek. U jiġri xiġri tista' tinqala t-tielet gwerra, r-raba' gwerra, l-5 gwerra kollha f'daqqa. Jien ħanibqa' nħawwel u b'fl-eruq tiegħi jimsaħħa fi Kristu Ġesu. Amen. Alleluja. Itlob dit-talba miegħi minn qalbek issa stess. Ejda minn qalbek poġġi jdek isek qed tagħmel ħalfa. Infatti hekk qed tagħmel. Ma' Kristu ma jimpurtax. Qed tagħmel wegħda. Qed tagħmel isek commitment ta' żwieġ ta' patt. Ejda talba wara minn qalbek, kulħadd inti fuq it-television, fuq il-YouTube, fuq il-Facebook, ejda minn qalbek. Ejda għax il-demonju qed jisma' jekk intix you verament you really mean this. Ejda minn qalbek. Jekk tgħidha didd minn qalbek u tfissirha minn qalbek, id-demonju għada fil-għodu iqum bid-dajarija mħabba fik. Għax jaf kif tqum fil-għodu jgħid mamma mija raġa' qam. Mamma mija raġa' qamet. Imma jekk ma tkunx vera li qed tfisser minn qalbek, jgħid ara dal-ibla. Ara dil-bela. Minn qalbek jgħid it-talba warajja minn qalbek. U fissirha minn qalbek. U l-lejla fuq id-djarju tiegħek mur iktibha, jgħidlu mulej illum jiena irrassenjat. Jiġri xiġri fid-dinja, jiġri xiġri f'Malta, jiġri xiġri f'familti, jiġri xiġri f'żwieġ tiegħi, fir-relazzjoni tiegħi, jien irrassenjat għal Ġesu Kristu. Halleluja. Kulħadd jgħid warajja, missi qaddis. Grazzi tal-kelma qaddisa tiegħek. Grazzi tal-imħabba kbira tiegħek lejja Ġesu. Grazzi tal-li ħfirt li dnubieti kollha. U ħsiltni
b'dak id-dem prezzjuż glorjuż tiegħek. Ġesu ta' Nazaret, Ibn Alla l-ħaj, jien tiegħek. Inti s-sit tiegħi, il-mulej tiegħi u s-salvatur tiegħi. Jiena npoġġi l-fidi tiegħi fik mulej bħala l-Ibn Alla l-ħaj li mittalija fuq is-salib u permezz tal-mewt u l-qaw minn tiegħek inti fdejtni u salvajtni. Illum jien salvat, mhux bis-saħħa tiegħi ma bis-saħħa tiegħek. Illum mulej wara li smajt din il-kelma jiena rrassenjat. Mhux biss bdejt imma jien ħankun minn dawk li jibqgħu fidili sal-aħħar. Anka meta nisbalja mulej inti tibqa' fidil lejja. Jekk jiena naqa' int tqajjimni. Għax jekk inti miegħi xejn mu ħajrnexxi kontra tiegħi. Illum mulej qaddis nibqa' imħawwel bl-eruq tiegħi fi Kristu Ġesu. Sakemm issejjaħ li biex inkun miegħek fil-ġenna. Użani mulej. Għamel minni dak li trid int. Illum jien ta' Ġesu Kristu. Imħawwel fil-kelma. Imħawwel fl-imħabba ta' Ġesu Sidi. Imħawwel fix-xirka tal-qaddisin. Imħawwel fl-Ispiritu Santu. Għal glorja tiegħek missier. U xejn u ħadd ma jista' jaqlani mill-eruq tiegħi imħawlin fi Kristu għal glorja tiegħek missier. Ix-xitan huwa taħt saqajja. Niġħad kull opra tad-demonju, kull saħta u kull mamul mibawta kontra tiegħi, kull kelma mistqarra negattiva kontra tiegħi inkissira u nġiba fix-xejn. U bil-qawwa tad-dem ta' Ġesu Kristu. Illum jiena vittorjuż u rebbieħ. Jien ħanwettaq il-pjan u d-destin ta' Alla fuq ħajti għal glorja tiegħek Abba missier. Fissem Ġesu Kristu ta' Nazaret. Shout hallelujah! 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 Grazie mulej! Hallelujah! Grazie mulej, ringrazzjaw il-mulej. Gloria lil-mulej lilkom li jattaraw fuq YouTube, televizjoni, Facebook. Grazie tal-li kontu maħna. Ibqa mħawwal fil-mulej. Ingli bdejt. Issa ibqa. U għajana għatmana kull nar tarba u nar ta' sibta unek ġewwa l-Fellowship River of Love. Ħalleja xmara ta' mħabba fis-seba ta' flaxija. Kull nar ta' ħad fil-ħodu flaxa. Pja l-paċi miegħek ibqa mħawwal fil-mulej. U l-ebda pjan tal-għadu ma jistaqat jirnexxi konta tiegħek f'isem Ġesu Kristu. Hallelujah. God bless you.